Kif żvela Net News b'mod esklusiv, il-Cabinet ta' deċiżjoni dwar il-maffriet presidenzjali li kien hemm pendenti. It-tnejn filgħodu il-Cabinet tal-Ministri iddeċida li jagħti l-parir il-President George Vella biex ma jilqax it-talba għal proklama illi jagħmlu Alfred De Giorgio, George De Giorgio u Vince Muscat. B'hekk il-maffriet presidenzjali mhux se jingħataw. Fis-qarrija l-Gvern qal li qabel il-laqgħa tal-Kabinet il-Ministru Carmelo Abela iddikjar li fid-dawl tal-akkużi li saru fuqu iddeċida li jirrikuża ruħu. Dan minkejja meta ġie implikat Ministru preżenti, il-persuni akkużati bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia qatt ma semmew isem Carmelo Abela. Kmieni snejn filgħodu derdiħer f'Kassilja l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà, akkumpanjat mill-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg. Fil-fatt kienu l-Kummissarju u l-Avukat Ġenerali illi taw preżentazzjoni lil membri tal-Kabinet dwar it-talbiet għal proklama illi saru mill-aħwa De Giorgio u minn Vince Muscat il-Koħħu. Dawn it-tliet persuni fl-aħħar ġimgħat għamlu talbiet lill-President tar-Repubblika sabiex jingħataw maħfra presidenzjali. Huma għadhom lesti jagħtu l-informazzjoni kollha illi għandhom brabta maqtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia kif ukoll modelletti oħra li seħħew fil-passat. Il-Koħħu l-aħwa De Giorgio qed jimplikaw ex-Ministru u Ministru fil-Kabinet preżenti illi kienu mdaħla f'biċċa xogħol kbira, rivelazzjonijiet li qed jitfgħu pressjoni kbira fuq il-Prim Ministru Robert Abela u l-Kabinet tiegħu.